xinu l-għanewlini tal-fond? L-għanewlini tal-fond huwa illi l-Planning Authority tagħti il-komunità diversi opportunitajiet. F'dal-każ mhux biss il-Kunsill Lokali, illi qabel kienu l-reċipjenti prinċipali ta' dal-fond, imma wkoll il-komunità kollha, ġifieri llum il-ġurnata waħda mit-tibdiliet li kien hemm, kienet illi kulħadd jista' japplika dal-fond. Issa, minn fejn jiġu ġenerati il-fondi biex dan il-fond ikun jista' jiġi mantnut? Hemm tliet sorsi minn fejn jinġabru l-fondi. Wieħed minnhom huwa meta jkun hemm nuqqas ta' parking fil-proġetti li ġu sottomessi għand il-Planning Authority. Dak hemm sistema kif jinġabru daw il-fondi u dawn il-fondi jiġu assoċjati ma' kunsill lokali minn fejn hemm il-proġetti, ġifieri kull kunsill lokali ikollu fondi abbonati miegħu. Sorsi ieħor huwa li hemm applikazzjoni jgħidulhom ta' regularization, ġifieri hemm mekkaniżmu biex wieħed jista' jirregolarizza il-proprjetà li jkun li kollu. Dawn ukoll percentaġġ mill-fondi jintefgħu fil-kunsill partikolari fej il-fond fej jsir il-proġett u allura jiġu maduda mal-fondi li ġiġa semmejna u t-tielet sors huwa fi proġetti maġġuri, major projects. Illi daw jista' jkollhom kondizzjoni ta' planning gain li l-istess dak il-kontribuzzjoni tmur għal dal-fond. Allura għandek dawn il-fondi li nġabru u l-istess jiġu marbuta ma' lokalità waħda. U minu eligibli għal dawn il-fondi? Tajjeb, mela għandek bej wieħed u ieħor żewġ gruppi li huma eligibli. Għandek il-kunsilli lokali li minn dak kollu li nġabru li semmejna qabel li jmur fil-kunsill lokali jieħdu 80%, l-20% jibqa' jista' japplika għalihom kulħadd. Jiġifieri jista' jkunu NGOs, jista' jkunu privat, jista' jkunu assoċjazzjonijiet, eċetera, eċetera. Aħna ninkoraġġixxu ħafna li jkun hemm partnerships minħabba li hemm rati preferenzjali ta' refunding jekk dan isir, jiġifieri jekk inti tapplika ma' ħadd ieħor tieħu rata ogħla ta' rifużjoni tal-fondi. Bħala range ta' proġetti hawnhekk qed naraw eżempju ta' wieħed mill-beneficjari ta' dal-fondi, jiġifieri l-fondi prinċipalment huma indirizzati għal kontribuzzjoni fil-komunità, għal proġetti li jsiru fil-komunità. Jiġifieri bħala eżempji għandek ġonna, playing fields, spazi pubbliċi, improvements fit-trasport, għandek bini sostenibbli, restawr. Mbagħad għandek kategorija speċjali illi anything else, jiġifieri li mhumiex f'lista, dan hemm ċirkolari circular 2 ta' 20 li tindika għalhekk il-proġetti prinċipali li kwalifikaw. Però mbagħad hemm kategorija oħra li qed iktar miftuħa li tgħidlek illi jista' jkollok proġett illi għandu xi benefiċċju għal komunità li jistgħu gawdu minn servizzi li ngħataw b'xejn. F'dak il-każ jista' wkoll jikkwalifika għal fondi minn dan il-fond li qed niddiskutu fuqu.